permezz ta' dan l-abbozz ta' liġi, Sur President. Illum mbagħad qed nibagħtu messaġġ favur ir-rispett. Rispett lejn is-soċjetà kollha kemm hi, rispett lejn l-uniformi u rispett lejn xulxin aħna bħala membri ta' din is-soċjetà. Kien b'dan il-mod li l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri indirizza lill-Parlament fil-ftuħ ta' tieni qari ta' abbozz ta' liġi li emenda l-Kodiċi Kriminali f'każi ta' vjolenza fuq uffiċjali pubbliċi. Il-Ministru Camilleri spjega ż-żewġ prinċipji li qegħdin jixprunaw dawn l-emendi legali. L-ewwel prinċipju huwa illi f'daw l-emendi li qed irresqu titneħħa l-possibilità ta' sentenza sospiża u kif ukoll li jihraxu kemm il-multi u kemm il-pieni ta' priġunerija. Fil-fatt l-offiża ta' inġurju, teddit jew offiża fuq il-persuna se tara multa minima tiżdied għal 1200 euro u dik massima titla l 7500. Meta l-attakk jew resistenza bi vjolenza isir minn persuna jew minn żewġ persuni, il-pena ta' priġunerija se tiżdied għal minimu ta' sena sa' massimu ta' 4 snin b'multi ta' bejn 6,000 u 15,000 euro. F'każ li l-attakk isir minn 3 persuni jew aktar inkella tintuża arma u f'każi ta' vjolenza pubblika, il-pieni jkomplu jihraxu skont il-gravità. Waqt li rimarka kif dawn il-każi huma l-eċċezzjoni, il-Ministru Camilleri nnota li r-rispett lejn l-uffiċjali pubbliċi għandu jkun hemm dejjem anke meta wieħed iħoss li l-uffiċjal pubbliku m'għandux raġuni, mingħajr ma kummenta dwar każi speċifiċi u nnota li l-liġi tagħti kull opportunità li f'tali każi issir ġustizzja miegħu. Il-Ministru għall-Intern innota wkoll kif dawn l-emendi jikkumplementaw miżuri oħrajn li ħall-Gvern b'risq is-saħħa u s-sigurtà ta' uffiċjali pubbliċi fosthom permezz tal-body cams, dan minn barra li l-kundizzjonijiet tax-xogħol komplew jitjiebu fl-aħħar snin kif issa uffiċjali pubbliċi jistgħu jingħaqdu f'union, idħul fis-seħħ ta' ftehim kollettiv u miżuri oħrajn bħal sistema awtomatika ta' assigurazzjoni. Indirizzaw wkoll il-Parlament il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li stqar kif is-sigurtà tal-Pulizija u tal-uffiċjali pubbliċi hija essenzjali għall-istabilità tas-soċjetà. Attard innota wkoll kif l-aħħar snin uffiċjali u persuni fit-tmexxija ta' istituzzjonijiet prinċipali f'pajjiżna sfaw fil-mira ta' attakki partiġani mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Irridu ninaqdu flimkien bħala Parlament biex nipproteġu lil dawk li jipproteġuna u niżguraw li l-messaġġ ikun ċar. Il-vjolenza kontra l-uffiċjali tal-Pulizija hija inaċċettabbli u mhux se tiġi tollerata. Bħala konklużjoni, ċertament, l-inċidenti li assistejna għalihom ifakruna fil-bżonn urġenti ta' din l-azzjoni li qed jittieħed f'dan il-Parlament. Min-naħa tiegħu il-Ministru Owen Bonnici li wkoll intervjena brabta ma' dal-abbozz innota l-mod spedit li bih ġew ippreżentati dawn l-emendi. U fakkar ukoll kif dawn l-emendi jibnu fuq oħrajn li ddaħlu fis-seħħ fl-2014 wara li kienu ilhom ma jintmessu għal 20 ta' snin taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Il-Ministru Bonnici rimarka wkoll kif fl-aħħar 7 snin reati fuq uffiċjali pubbliċi naqsu bi kważi 70%.